Il-ħamis filgħodu il-Pulizija resqet b'arrest lil Casey Borch ta' 37 sena mix-Xajra u xlietu b'importazzjoni, possess aggravat u traffikar ta' droga kokaina u ġie mixli wkoll b'assoċjazzjoni kriminali biex wettaq dan ir-reat. L-imputat li fil-qorti qal li jaħdem bħala xufier fil-Port Ħieles wieġeb li mhux ħati. Il-Pulizija qalet li rċeviet informazzjoni li x'aktarx kienet se tinħareġ xi droga mill-Port Ħieles. Wara li saret sorveljanza fl-inħawi ġiet innutata karozza ta' Casey Borch tinstaq f'żona partikolari ta' Spiss. Kmieni l-4 filgħodu, il-Pulizija waqfuh fil-mument li kien ħireġ mill-Port Ħieles. Ir-raġel ġie arrestat u indika lill-Pulizija li kellu droga moħbija fil-karozza. Il-Pulizija kkonfermaw dak li qalilhom l-akkużat u sabu 7 kilogrammi droga kokaina. Mal-Pulizija qal li kien ħareġ iktar droga minn kontejner u ħbija taħt oħrajn fejn imbagħad instabu 28 kilo oħra. Il-Pulizija qalet li dan l-ammont ta' droga għandu valur fis-suq ta' 2 miljun euro. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest u argumentat li l-imputat ikkopera bisħieħ mal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat fosthom minħabba xhieda pajżana u għax l-investigazzjoni għadha għaddejja. Il-Pulizija qalu wkoll li mhux esklus li Borch jagħmel parti minn ċirku kriminali barra minn Malta. Il-qorti ċaħdet it-talba tad-difiża għal-ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni ta' qbitu u friżar tal-assi.